Merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Fl-aħħar jiem reġgħu bdew il-laqgħat bejn l-Awtorità tat-Trasport u d-dilettanti ta' żwiemel dwar il-kwistjoni ta' żwiemel fit-toroq. Fl-ewwel servizz se nifhmu x'jista' jkun illi għandha f'moħħha Transport Malta u tkellimna wkoll mad-dilettanti ta' żwiemel. Tkun għaddej fit-triq u tispiċċa maqbut wara xi żiemel bis-serkin jew karozzin. F'dak il-mument malajr tibda s-saħħaħ it-twemmin illi żwiemel mhumiex posthom fit-toroq. Xi inċidenti bħalma kellna dan l-aħħar ikomplu jżidu dan it-twemmin fost bosta xufiera. Iżda dilettanti ta' żwiemel bħal Lucien Selvaġi jitkellmu mod ieħor. Għandek żwiemel li ma jidħlux fil-kors, għandek żwiemel li bil-fors jridu jaħdmu fit-triq, għandek żwiemel li jkunu feruti jkollhom xi soft tissue injuries u bil-fors jridu jaħdmu fliebes. Għandek min għandu remissa ma' triq u bil-fors irid joħroġ fit-triq biex joħroġ iż-żiemel. Jiġifieri naħseb illi sar wasal iż-żmien illi minflok ngħidu nneħħu żwiemel minn fuq it-toroq naraw kif nistgħu nirranġaw is-sitwazzjoni għal min irid juża triq, sew jekk għandek żiemel, sew jekk għandek karozza. Vince Mikalev Pole, uffiċjal fi Transport Malta, spjega kif jeżistu żewġ settijiet ta' regolamenti fejn jidħlu żwiemel fit-toroq, dawk dwar il-vetturi bil-mutur u dawk dwar il-liċenzji tal-pulizija. Hemm referenzi sporadiċi fir-regolamenti, mod partikolari fejn jidħol l-użu tal-żiemel u vetturi li jkunu qegħdin jinstaqu ħdejh u li jridu jagħtu dritta lill-vettura miġbuda minn bima. Kif ukoll illi m'għandhomx ifixklu lil dak iż-żiemel waqt li huwa jkun qed jinstaq viċin tagħhom, mod partikolari ma jistgħux idoqqu il-horn, pereżempju, jridu jżommu ċerta distanza il bogħod minnha. Ir-regoli dwar il-liċenzjar tal-pulizija jistabbilixxu liċenzji minimi fis-sena illi għandhom jitħallsu kemm is-sidien ta' karozzini kif ukoll minn is-sidien ta' karettuni. Illum Transport Malta qed ħares lejn is-sitwazzjoni ta' żwiemel fit-toroq minn tliet aspetti: l-aspett regolatorju, l-aspett ta' immaniġġjar tat-traffiku u l-aspett ta' animal welfare. U hemmhekk qegħdin inħarsu lejn ċerta restrizzjonijiet illi għandhom ikollhom min ikun qed juża l-annimali fit-toroq f'ċerta ħinijiet pik tal-ġurnata b'mod partikolari, ċerta senjalaġġ ukoll f'ċerta toroq illi nafu illi jiġu frekwentati l-iktar miż-żwiemel u rridu naħdmu wkoll fuq kampanja edukattiva kontinwa ta' kif wieħed għandu jżomm ir-rispett. Id-dilettanti ta' żwiemel huma konvinti li t-tneħħija ta' żwiemel mit-toroq mhijiex soluzzjoni għalkemm isostnu li hemm fejn wieħed jirranġa. Taqbel li żwiemel għandhom jitħallew fit-triq jew fil-kors? Dimenti hemm l-insurance, issa tagħmluhom l-insurance naqbel li l-żwiemel jibqgħu. Jista' jkun hemm daqsxejn kontroll iżjed u anke min jkun għaddej bi karozza jara żiemel għaddej għandu jieħu ħsieb mhux jibqa' għaddej minn mija u jdoqlu ħorn u jnafru dan hu x'inhu annimal. Le naqbelu għax mhux kulħadd għandu fuq ġewwa. Fit-toroq għandhom jibqgħu żwiemel għax żwiemel bħal kulħadd hu. Ejja mela għalha. Taħseb li l-korsa mhix biżejjed għalihom? La żgull la. U mhux inħin kullu barra dawn kemm biex iġġurhom b'karru titniżżilhom fit-triq. Ejja għala le. Ġifieri taħseb li l-korsa forsi mhix biżejjed għalihom? Għaw dritt tal-ġażwel fil-korsa, u minn ma jifforġawhom xi tal-korsa dritt tal-ċiponi fuq barra. Kulli naqbel mela le. Jien li trabbejt fi żwiemel mhux qabel il-karozzi kienu. Dejjem kienu fit-toroq bnew il-bini bihom ġarrew. Jiġifieri żwiemel għaddik il-pettorju jġorru l-ħobs kollox iż-żwiemel kienu jagħmlu. Jiena naħseb li għandhom jitħallew. Qed jagħmlu faż kbir fuq iż-żwiemel, mentri bil-karozzi jsiru ħafna accidents. L-assigurazzjoni hija xi ħaġa li sirna nitkellmu ħafna dwarha, iżda allura għaliex din mhijiex obbligatorja. Dan l-obbligu ta' assigurazzjoni li qatt ma kien fir-regolamenti għalkemm min huwa fis-settur pereżempju b'mod partikolari min jaħdem f'dan il-qasam b'mod kummerċjali bħal huma karozzini, l-maġġor parti kbira tagħhom diġà għandhom assigurazzjoni li tkopri l-terzi. Il-ħsieb tal-gvern huwa u tal-awtorità huwa li l-obbligu jiddaħħal fir-regolamentazzjoni ġifieri fil-liġi per se. Selvaġi wkoll fissret il-bżonn illi wieħed ikollu assigurazzjoni.
Insurance hija importanti immens, naħseb li jekk inti qiegħed fit-triq biż-żiemel jew karozza x'inhi għandek bżonn insurance. Intant l-għaqda Żwiemel u Kultura ikkonfermat li n-numru ta' persuni li għandhom din l-assigurazzjoni żdied wara l-aħħar inċidenti illi nqalgħu. Nizgħol naqbel għax tkun kaverjat. L-importanti li jkollhom insurance, ikunu kollha inxurjoti. Ejja, dik ejwa dejjem. Il-bira mort ħallasta. Ma kellix u mort ħallasta. Għamilta. Żwiemel għandhom insurance, tiegħi għandhom. Ejwa, naqbel magħha, l-ewwel wieħed naqbel magħha. Xuri naqbel magħha 100%. Ma li għaw bliġi għandu toħroġ li xuri. Jena kol ma nistaraj li xogħli kien fuq il-linja. F'50 sena l-mina tal-bombi qatt ma missejnija. Tal-arriva għalawa f'4 il-mina tal-bombi. Selvaġi saħqet ukoll li bħal m'għandu responsabbiltà sit iż-żiemel għandu wkoll responsabbiltà ix-xufier. Jekk inti għandi suq karozza u spiċċajt waħilt wara xi żiemel, hu ftit paċenzja iddoqx il-ħorn tirrevjax il-karozza għax dak żgur illi sa jikkawża inċidenti li mbagħad jispiċċa kif spiċċaw dawn tal-aħħar. Il-ħtieġa ta' aktar rispett insista dwar wkoll l-Uffiċjal tat Transport Malta. L-antana huwa li niżguraw li jkun hemm is-saħħa u s-sigurtà tiġi mħarsa. U allura f'dan il-qasam huwa importanti li jkun hemm ir-rispett reċiproku bejn kemm min jagħmel użu taż-żiemel fit-triq kif ukoll ta' min jagħmel użu mill-vettura. Irdu niftakru illi it-tnejn iż-żewġ partijiet għandhom id-drittijiet u għandhom l-obbligi tagħhom. Semmorru Burmarrat fejn ibed kunċett li minnu qed jibbenefika kulħadd. Qed nitkellmu dwar telephone box, ħwejjeġ oti u nies fil-bżonn. Naraw. F'Burmarrat hemm butik. Dawk li jżuruh huma żewġ tipi. Jew dawk li l-ħajja tkun ġabithom darhom mal-ħajt u jaslu jitolbu l-għajnuna, jew dawk li l-ħajja tkun daħkitilhom u mhux talli għandhom biżżejjed, talli għandhom iż-żejjed. Dar l-Umanità bdiet bħala proġett pilota. Illum il-kunċett qed jespandi u jinfirex. Min għandu ħwejjeġ jew oġġetti oħra li m'għadux iridhom huwa mistieden joħodhom f'Dar l-Umanità. Telephone box antika ġiet mibdula f'reċipjent fejn wieħed jista' jħalli dawn l-oġġetti fi kwalunkwe ħin. L-oġġetti jitqasmu b'xejn fejn ikun hemm każijiet ġenwini, pereżempju dawk li ssir taf bihom il-parroċċa. Kien hemm każijiet fejn saħansitra ġew provduti l-bisi għal tiġijiet. 4 xhur biss wara l-elezzjoni ġenerali bdiet il-ħidma mill-Kunsill Lokali ta' San Pawli l-Baħar biex żona fi stat ta' abbandun totali inbidlet fl-istat li qegħdin tarawh. Dar l-Umanità hija binja li ġiet maqsuma fi 3 kmamar u tagħmel mal-bandli ta' Burmarrat. Bandli li kienu fi stat ħażin tant li l-unika ħajja fihom kien il-ħaxix ħażin. Grazzi għall-eżerċizzju ta' tindif u ftit għal Burmarrat għandu bandli sigur u dan jgħin biex jitnissel sens ta' komunità. Iltqajna mal-moħħ wara l-proġett Jane Kirkop. Dar l-Umanità hija fejn taqgħod kulturi għaliex dal-post huwa multikulturali fejn indaħlu sens ta' sharing, sens ta' nuqqas ta' ħela, sens li inti qed tagħti xi ħaġa għal bżonn ta' ħaddieħor. Il-propja isem li bdejna bih kien min m'għandux jgħix ma' min għandu. Bekk qed naqdu kulturi fl-istess ħin qed nagħmlu l-ġenerazzjoni ġdida ta' tfal li jixxerjaw anke dawk it-toys, dawk il-ħwejjeġ li huma m'għandhomx bżonnhom. Id-dar tissejjaħ ukoll butik għaliex mhux sempliċement post fejn wieħed jiddepożita dak li ma jridx. Il-mod illi bih hija mqassma hija simbolika. Is-sezzjoni ta' tfal hija fiċ-ċentru tal-attenzjoni għaliex huma l-aktar maħbuba u l-aktar vulnerabbli. Kollox huwa stivad bl-ordni daqs li kieku kien ħanut biex dak li jiġi għażel ma jħossux umiljat. Hemm lok ukoll fejn id-dar tespandi grazzi għal ħidma taħt il-programm tal-Gvern LEAP. Il-kamra taħtejja qed nirranġawha b'dan il-mod li sa jkollna sorting section fejn jiġu ikonna l-magna tal-ħjata biex in-nies li għandna u bekk impjegati tal-LEAP isewwuhom, jgħaddu l-ħwejjeġ u l-washing machine biex hekk ikun hemm xi ħwejjeġ li forsi mhumiex daqshekk notfa jew għax kienu ġo xi boros allura wkoll nagħmlu nestendu dak is-servizz.
Il-preżenza ta' kuntesti soċjali u kulturi differenti jagħmlu lil San Pawl il-Baħar Burmarrat, il-Qawra u Buġibba żoni partikolari. Skoprejna li l-għajnuna qed tasal mhux biss minn entitajiet li minnhom wieħed jistennija. Jane semmiet każijiet li fihom nies isofru vjolenza domestika u joħorġu minn djarhom b'ta' fuqhom senduqhom. L-għajnuna qed tasal anka minn lukandira. Ġeneralment il-mara jew ir-raġel li jiġi abbużat joħroġ it-tfal mid-dar għas-safety tagħhom. Mela daw jispiċċaw bla dar u xi minn daqiet anka mingħajr ikel. Aħna bħala kunsill għandna sistema hemmhekk hemm it-telephone number in case of an emergency biex aħna f'dan il-każijiet u nirringrazzja l-komunità tan-negozju li tgħinna wkoll b'ċertu vouchers li għall-emerġenza aħna jkollna moħħna misrieħ li dil-familja kielet u għalmenu tfal anka filgħodu ħadu breakfast. Jane spjegat li qed tiltaqa' ma' tip differenti ta' faqar, bħal anzjani li jħossuhom vulnerabbli għax m'għandhomx aċċess għall-internet fi djarhom. Jien qed nitkellem ukoll anka fejn jidħlu finanzi tal-anzjani. Anzjan ma jistax imur jiċċekkja jekk ma jafx fuq internet banking, jiġifieri nixtieq ukoll ikun hemm di qed narawha ħafna qed tkun problema kbira. U l-iktar li jkunu fadlu oborhom għas-savings tagħhom qed iħossuhom f'qarmi flus għax ma jafux x'għandhom. Sabiex jitanfi din il-problema, il-Gvern qed iniedi korsijiet dwar l-użu tal-internet fiċ-ċentri lokali u joffri servizzi ta' Wi-Fi b'xejn. Staqsejna jekk billi tipprovdi ħwejjeġ materjali dar l-umanità hux qed tipprovdi il-ħuta flok il-qasba. Jiena nemmen biex tasal sa dal-bib veru tkun fil-bżonn. U naħseb hija diffiċli għal persuna li tasal saw biex titlob xi ħaġa. Naħseb aħna qegħdin nagħtu inċentiv. L-inċentivu biex il-poplu Malti jaħsibha darbtejn qabel jarmi u qabel jassumi li l-faqar qatt mhu se jmiss-lilu. Bniedem li jitlaq minn daru għax jispiċċa vittma jista' jkun jgħix ġo villa kif ikkonfermat Jane. Il-kunċett ta' dar l-umanità qed jintoġob. Is-sindku ta' Ħarta Xinoġbitu l-idea u daħal fil-fond u naħseb jiena irnexxielu li jiftaħ tip ta' kamra bħal din li naħseb uffiċjalment jiftaħha fil-pubbliku għax qed jipprepara liha. Dan il-programm tistgħu issibuh kumdita tagħkom fiex ħin tridu permezz taċ-channel ta' One News fuq YouTube. Għandna wkoll paġna ta' One News fuq Facebook. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna lejla u l-kumplament tas-serata tajba.